Il-Prim Ministru ħatar lil Clifton Grima bħala Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport dan tħabbar fi stqarrija mill-Gvern ta' Malta 2 filgħodu. Grima se jinħatar Ministru minflok Justin Caruana li rriżenjat minn Ministru għall-Edukazzjoni il-ġimgħa l-oħra. Clifton Grima kien diġà serva bħala Segretarju Parlamentari fil-Ministeru għall-Edukazzjoni għal kważi 3 snin. Huwa kien responsabbli miż-żgħażagħ l-isport u l-organizzazzjonijiet volontarji. Bħalissa Grima qed iservi bħala Segretarju Parlamentari għall-Isport, ir-Rekreazzjoni u l-Organizzazzjonijiet Volontarji. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook Clifton Grima qal kif huwa kommess li mal-bqija tal-Kabinett immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll b'ħidma mal-partijiet kollha f'dan il-qasam se jkompli jaħdem sabiex jinkisbu l-aqwa riżultati fis-settur edukattiv. Fl-istqarrija ntqal kif il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja immexxi minn Ġulja Farrugia Portelli se jibqa' jkollu r-responsabilità taż-żgħażagħ u l-għaqdiet volontarji. Dan tal-aħħar se jkun qed iġib l-isem ta' Ministeru għall-Inklużjoni, il-Kwalità tal-Ħajja u l-Organizzazzjonijiet Volontarji. Clifton Grima huwa avukat u ġie eletta l-ewwel darba fil-Parlament f'Ottubru tal-2016 permezz ta' elezzjoni każwali wara li kien irriżenja Leo Brincat minħabba li sar membru fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Wara li ġie elett fl-elezzjoni ġenerali ta' Ġunju 2017, Grima ġie fdat portafoll fil-Kabinett tal-Gvern. Clifton Grima ħadem ħafna fil-qasam sportiv, partikolarment bid-diskussjonijiet u l-azzjonijiet flimkien mal-għaqdiet sportivi. Intant brabta mal-ħatra ta' Clifton Grima bħala Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport, il-Union tal-Għalliema l-MUT awgurat lil Grima u qalet li qed tħares il-qudiem li taħdem miegħu għal ġid tal-edukaturi u l-istudenti. Minnaħa tagħha l-Għaqda Ġurnalisti Sports ferħet ukoll il-Grima u notat b'sodisfazzjon li l-Prim Ministru Robert Abela ta' każ is-suġġeriment tal-istess għaqda u ta' diversi entitajiet sportivi dwar il-ħtieġa li l-isport ikun elevat għal livell ta' Ministeru. L-għaqda rrimarkat li Grima diġà kien politikament responsabbli għall-isport u d-deċiżjoni tal-Prim Ministru kienet waħda għaqlija.